Fajla 20 sena min taċċawla fil-limiti tal raba ta' tinsab fil-periklu tal-mewt wara ħabta hedon fit triq qasam San il-raba ta' mill ewwel investigazzjoniet li saru jirriżulta l-inċident seħal ħabta tal-20 ta' fil-ħodu, waqt li t-fajla kienet is suq van tal-ħobs tal-amla Ford Transit. Dak il-ħin seħet il-ħabta bejn il-van u trak tal-amla IRF mis-juq min raġel ta' 29 sena mis-zabu ċawdex. Minu fiħi seħet ambulanza btim-mediku li ħadu li tfajla l-isptar ġenerali ta' udex, ijaġi li t fil-periklu tal-mewt wal-daqstanġi trasferita lejn l-isptar Mater Day helikopter fejn id-daħlet fil-taqsima tal-kura intensiva. Aktar-tart il-pulizija fil-stqarrija għalu t tfajla ma baqax fil-periklu li t ħajjeta. Intant ħat ma weġġa f'dak li qed ikun deskritt bħala qatt vandalu fuq familja li toqgħod fi l-isptar fi gwarda manġa. Kienu għalħabta ħabta ta' nofs il lejls nejn x'in il-pulizija ġew informati li fi msemmijem vettura qed taqbad. Fuq il-post immedjatament maru l-pulizija li sabu vettura ta' tippe ġewwa naw li kienet ipparkjata maħkuma minn nirin. Fuq il-post issejħu l-membri tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili biex jitfu nirin. Filwaqt il-karozza ġarbet ħsara estensivi, il-faċċati ta' żewġ residenzi ġarbu xi ħsarat, bil-każ ġit informat l maġistrat tal assa Dorin Clark li ħatret diversi esperti sabiex jassistu għaf l-inkjesta. Il-pulizija għadhom l-investigazzjoni investigazzjonijiet dwar il-każ.